Mis-sena skolastika li jmiss fl-iskejjel primarji ser tidħol fis-seħħ sistema ġdida imsejħa bħala banding. B'din is-sistema it-tfal ser ikunu mqasma fi klassijiet differenti skont l-abiltajiet tagħhom. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li din is-sistema differenti minn dik tal-streaming u nsista li l-streaming mhuwiex ser jerġa' jidħol fis-seħħ. Banding wiesa u streaming strett huma assolutament m'għandhomx jaqsmu xejn. Id-differenza ma tkunx daqshekk kbira daqs kemm kieku tkun jew streaming li allura inti l-streaming qed jaqsam skont strettament dawk it-tip ta' livelli differenti tal-ħiliet. Jew inkella mixability li qed iħallat għamlu kollha flimkien. Il-banding huwa xi ħaġa fin-nofs. Bartolo saħaq li s-sistema ta' mixed abilities kif inhi bħalissa mhijiex tħalli r-riżultati mixtieqa. Li kull flaqa li konna mal-għalliema dejjem jgħidulna l-ikbar sfida li qed nifaċċjaw u dejjem jgħidulna li ma kinux ippreparati għal bidla drastika bħal din. Il-Ministru Bartolo saħaq li dawn il-passi ttieħdu wara konsultazzjoni. Is-sistema l-ġdida li ser tidħol għall-aħħar sentejn tal-primarja tkejjer il-ħiliet ta' tfal b'mod wiesa' u għalhekk il-metodi li jridu jużaw l-għalliema ma jkunux daqstant differenti bħalma huma bis-sistema ta' mixed abilities. Dan ifisser li s-sistema ta' banding ser tgħin kemm lill-għalliem u kif ukoll lill-istudent. Se jkun hemm tibdil ukoll fl-ewwel 4 snin tal-iskola primarja fejn it-tfal ser jerġgħu jitqasmu skont l-età kif kienet is-sistema sa 3 snin ilu.